Il-prezz tad-diesel f'Malta sar inqas minn madwar il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn statistika tal-Kummissjoni Ewropea fejn intqal li minkejja pajjiżi Ewropej raw żieda Malta l-prezz baqa' stabbli. Il-prezz medju tal-petrol fl-Unjoni Ewropea hu ta' 1.63 ċenteżmu, jiġifieri 29 ċenteżmu aktar minn Malta, u l-prezz medju tad-diesel fl-Unjoni Ewropea hu ta' €57 ċenteżmu, 36 ċenteżmu aktar. L-ogħla prezzijiet fl-Unjoni Ewropea ġew irreġistrati fid-Danimarka, dan filwaqt li orħos prezz tal-petrol fl-Unjoni Ewropea u fil-Bulgarija. Hawnhekk ħareġ li skont il-Kummissjoni Ewropea Malta għandha t-tieni l-orħos prezz tal-petrol minn fost il-pajjiżi Ewropej kollha. Il-kulħadd irrapportat ukoll li din l-istess statistika tal-Kummissjoni Ewropea tindika li mindu nbidel il-Gvern fl-2013 f'Malta il-prezz tal-petrol u d-diesel naqas bi 11% u 14%, dan filwaqt li fl-Unjoni Ewropea il-petrol u d-diesel żdied b'4% u bi 11%.